Salut rari ġibet l-attenzjoni ta' dawk kollha li kienu fl-akkwati tal-barakka ta' fuq il-ġimgħa filgħodu. Permezz ta' salut bi 17-il tir, il-Forzi Armati ta' Malta jnaqdu ma' Royal Regiment Artillery f'kommemorazzjoni ta' 300 sena mit-twaqqif tagħhom. Dan bħala parti mill-vjaġġ simboliku li qed tagħmel ir-Royal Regiment Artillery fil-pajjiżi li għal xi żmien servew ta' fortizza għall-Armata tar-Reġina. Dwar dan tkellimna ma' Captain Laurie Sharp. To celebrate, we've commissioned a baton with a message of loyal greeting from Her Majesty the Queen, and we're taking that baton around the globe to all the different locations the artillery served in over its 300-year history. Ma stax jonqos li Malta tkun waħda minn dawn il-pajjiżi. We have strong artillery and military ties with Malta, and we came back here as one of our original locations that we used to fire salutes from. Ir-rabta ta' pajjiżna ma' Royal Artillery ilhom sa mill-15 ta' Marzu tal-1889 u għalhekk dan l-avveniment kien ta' sinifikant kbir ukoll għall-Armata Maltija, kif fissret Captain Bernadette Kakija tal-Forzi Armati ta' Malta. Nosti onorata u privileġġata li qed narġa' nqajjem u narġa' infakru ġejja bħal din u kif ukoll daw in-nies li speċi ġildu sider ma' sider flimkien ma' l-Ingliżi kontra l-għadu ta' dak iż-żmien sabiex iżommu l-Malta fuq saqajja. Il-preżenza tar-Royal Regiment Artillery f'Malta servit ukoll biex tfakkar kemm ir-rabtiet militari tal-pajjiżi fl-antik għadhom jidhru s'issa f'affarijiet żgħar bħall-uniformijiet.